Il-laqgħa tal-MCSD ta' nhar it-tnejn waslet biex ikun hemm qbil fuq il-punti ewlenin. Fadal issa li ntlaħaq qbil fuq punti żgħar oħra. Fil-fatt intlaħaq ftehim lir-reġistri ta' persuni b'diżabilità tal-ITC u tal-Kunsill Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità jingħaqdu f'wieħed. Stqarru dan id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joseph Farrugia u ċ-Chairman tal-ITC Clyde Caruana f'kummenti ma' One News. Dan l-għada tal-laqgħa li fiha kienet diskussa liġi li biha min ħaddem iktar minn 20 impjegat huwa obbligat li 2% minnhom ikunu persuni b'diżabilità. Farrugia mill-MEA stqar li min-naħa tagħhom flimkien mal-Kamra tal-Kummerċ kitbu Memorandum of Understanding u jittama li fil-ġranet jew il-ġimgħat li ġejjin jintlaħaq ftehim sħiħ. Ftehim finali għadu ma ntlaħaqx. U li għatem xi affarijiet żgħar fosthom pereżempju rridu naraw kif ħad tiġi applikata l-liġi ta' data protection. Għax waħda mill-punti kardinali kienet illi kumpaniji ikollhom nies b'diżabilità magħhom mingħajr ma jafu. U dik tista' toħloq problemi anke x-xogħol kif jitqassam. Fil-fatt, innota Farrugia persuna b'diżabilità tista' tagħżel li ma tirreġistrax lilha nnifisha bħala tali. Fl-istess waqt kien hemm il-problema li r-reġistru aċċettat kien dak tal-ITC u mhux oħrajn bħal tal-KMPD. U din hija waħda mill-proposti li intlaqat u li ħajkun hemm reġistru wieħed u anke dawk li mhumiex reġistrati fuq tal-ITC, però qegħdin fuq reġistru tal-KMPD xorta jiġu rikonoxxuti għal finijiet tal-kalkolazzjoni tal-kwota. Il-Chairman tal-Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ Clyde Caruana nnota suċċess li din l-inizjattiva diġà kellha s-sena li għaddiet fejn mijiet ta' persuni b'diżabilità daħlu fis-suq tax-xogħol. Kellimna wkoll dwar it-triq il qudiem. Bħala Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ flimkien mal-Kamra tal-Kummerċ u l-Malta Employers Association ser nindirizzaw daw id-differenzi li għad baqa' sabiex wara jiġi firmat Memorandum of Understanding biex imbagħad il-kol flimkien naħdmu għall-suċċess li kien sepp matul l-2015 inkomplu natwaw fix-xhur li ġejjin. Kliem li jidwi dak ta' Farrugia li tenna li l-attitudni li mexxin biha hija pożittiva. Però la hemm rida tajba miż-żewġ naħat, jiena naħseb illi fi żmien li ġej għandna naslu għal soluzzjoni illi tista' tibda titħaddem.